Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Kif intom illum? Isma' tfal, ġieli notajtu li f'ħafna lokalitajiet Maltin ikun hemm binja ġganteska fi pjazza. Normalment ikollha saqaf tont u jkun hemm biċċa bħal parapet kbir qudiema qisu bankina wiesa ħafna. Tafu x'jgħidula din il-binja? Iva, ekku dik insejħula knisja. Knisja waħda u ħafna ngħidulhom knejjes. Imma tafu x'hemm interessanti fuq il-knejjes Malta? Kemm ħaġa tal-aġe paradila ħanejdilkom. F'Malta għawdex tanna minnhom li jgħidu li f'pajjiżna madwar 359 knisja u kappella. Il-aħwa, kemm huwa numru kbir! Imma mhux il-knejjes kollu huma l-istess. Xi wħud huma kbar ġganteski, dawk li ngħidulhom knisja jew katedral. Hemmhekk imorru ħafna nies, speċjalment il-ħadd jew meta tkun il-festa. U mbagħad hemm oħrajn xkejknin, ħelwin u kwieti. Waħda ngħidula kappella. Intom fir-raħal tagħkom għandkom knisja kbira jew kappella żgħira fil-kampanja. Ollu jdejkom jekk għandkom knisja kbira. Isa, ħanara, u issa ollu jdejkom jekk ġieli rajtu kappella żgħira. Ħanara? Ara Zizi, illum tinsab post differenti. Iddeċidiet li tmur żjara sal-Knisja tal-Mosta, magħrufa wkoll bħala r-Rotunda. Ara kemm għandha struttura ġganteska, kollha mnaqxa bl-akbar dettall. U bil-qniepen fil-ġenb ukoll qishom qegħdin fuq torri. U le, dawk mhux torrijiet, dawk jgħidulhom kampnari. Ejja ħanidħlu magħha tfal. Il-aħwa kemm sabiħa, kemm kbira u meraviljuża. Ara kemm immarkati, kollha mżejnin differenti. Min jaf kemm damu jaħdmu fuqha? Ara s-saqaf, kemm hu sabiħ u tont. Is-saqaf ta' knisja ngħidulu koppla. Il-koppla ta' din il-knisja hija mdawra kollha bit-twieqi. Kemm jidħol dawl tax-xemx? F'din il-knisja jiċċelebraw lil Santa Marija, festa kbira li niċċelebrawha fil-15 ta' Awwissu. Dan jgħidulu l-artal, il-post fejn il-qassis tal-knisja iqaddes qudies kuljum. Zizi baqgħet dieħla iktar il-ġewwa għax issa qabdi ta' iktar kurżità. Ara din il-kamra, din x'inhi? Din hija s-sagristija. Il-kamra fejn il-qassis u s-sagristani jkunu jistgħu jippreparaw għall-quddies. Il-aħwa fejn telet Zizi, ara kemm hawn sabiħ. Dawn kollha flimkien jagħmlu l-knisja post speċjali. Knisja hija binja kbira. Kappella hija binja żgħira. Fil-kampnar issib il-qniepen. Il-koppla hija saqaf tont tal-knisja. Tfal, tridu tgħinuni ftit?
kont qed nagħmel il-homework tal-iskola. U tħawwat ftit. Tistgħu tgħinuni intom? Iva, bela ratlaqna. Mela l-għallima tatni dan l-eżerċizzju fejn irrid inqabbel il-kelma mal-istampa. L-istampi għandhom xaqsmu mal-oġġetti jew postijiet li nsibu ġewwa l-Knisja. Mela, ejja naraw ftit tara. L-ewwel ritratt. Tafu x'inhu tfal? Forsi il-kampnar? Le, dakemm ampina kbira fih. Iva, naħseb li dan huwa l-artal. Ekku, il-post fejn il-qassis iqaddes il-qudiesa lin-nies preżenti. Issa li jmiss ħanara ftit f'dan il-post insibu qampina kbira li ddoqq kultant ħin u tismagħha madwar il-lokal kollu. X'taħsbu tfal? Eżatt, dak huwa il-kampnar proset tfal. Ħanar issa xi jmiss. Hija, tafu x'jgħidula din il-kamra? Ekku, is-sakristija hija kamra fejn il-qassis u l-abbatini jippreparaw għall-qudiesa. L-aħħar ritratt tfal. Din ara. Is-saqaf ta' knisja jisu xek dak. Ma mhux saqaf ngħidulu għall-Knisja. Taf x'kelma nużaw? Kopla! Kemm intom bravi tfal! Kemm skoprejna affarijiet fuq il-knejjes illum. Rajna x'ikun hemm fuq ġewwa u barra mill-kampnar għoli sal-abbatini u s-sakristan. Id-darba li jmiss, meta tgħaddu minn ħdejn il-Knisja, ħarsu l-fuq u fittxu il-kampnar u isimgħu jekkux idoqqu il-qniepen. Ding-dong, ding-dong. Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.